Il-ħames filgħodu l-qorti tat lill-werrieta ta' Lino Kawki kumpens ta' 615,000 euro. Kawki kien ġie rrappurtat nieqes fi frar tal-1982 u nstab mejjed fil-15 ta' Novembru tal-1985 f'bir fil-Buskett. Kien 3 snin ilu meta Anna Kassar, l-armla ta' Kawki u ibnu Paolo fetħu proċeduri kostituzzjonali fuq il-premessa li l-fatt li l-każ baqa' ma ssolvix aċċentwa l-inġustizzja kbira li sofrew u ma argumentaw ukoll li dritt tagħhom għal ħajja, għal familja u għal protezzjoni kontra d-diskriminazzjoni ġew injorati. Fi deċiżjoni tiegħu l-imħallef Francesco De Pasquale innota nuqqasijiet mill-Istat tul is-snin biex tiġi protetta ħajjet Kawki, biex issir investigazzjoni serja dwar il-każ u biex jittieħdu l-miżuri kollha sabiex issir ġustizzja u jingħata kumpens lill-familja. Intant fi stqarrija l-familja ta' Lino Kawki irringrazzjat lill-qorti tal-li finqas minn sentejn semet u ddeċidiet din il-kawża. Il-familja qalet li se tibqa' tiġġieled għall-ġustizzja u ħeġġet lill-Kummissarju tal-Pulizija jordna li tingħarbel l-evidenza kollha sabiex il-persuni responsabbli jirrispondu quddiem il-qorti.